Kif tidħol fis-seħħ ir-riforma ta' trasport pubbliku fit-3 ta' Lulju se jidħlu fis-seħħ ukoll ħlasijiet ġodda għas-servizz tal-Park and Ride. Jekk persuna tipparkja għal inqas minn 15-il minuta fil-Park and Ride tal-Florjana mhux se jkun hemm ħlas, iżda min nipparkja bejn is-7 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija hemm ħlas ta' €2.50. Dan fil-waqt li jekk persuna tipparkja l-vettura tagħha u taqbad it-trasport provdut lejn il-Belt Valletta bejn is-7 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu irid iħallas €4. Il-ħlas huwa ogħla għal min jipparkja l-karozza tiegħu fil-Park and Ride u ma jużax it-trasport provdut biex imur lejn il-belt. B'hekk ħaddiem li jaħdem 8 sigħat il-Belt Valletta u li jipparkja l-vettura tiegħu fil-Park and Ride tal-Florjana se jkollu jħallas aktar minn €12 fil-ġimgħa. Dan ifisser li f'sena l-ispiża tiegħu se tiżdied b'madwar €600. Sal-lum il-Park and Ride kien bla ħlas għax suppost is-CVA kienet tagħmel tajjeb għall-ispejjeż tiegħu. Fl-2005 il-Ministru Austin Gatt u l-Ministru Jesmond Mulliet li dak iż-żmien kien għadu Ministru kienu għedu li s-sistema tal-Park and Ride kienet ser tibqa' b'xejn.